Il-Gvern huwa kommess li jinvesti aktar fl-Università ta' Malta. L-investiment għandu jkopri l-faċilitajiet u l-apparat li jintuża fl-Università kif ukoll il-lecturers, l-istudenti u l-ħaddiema tal-Università. Sar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta nhar l-erba' filgħodu żar il-kampus tal-Università ta' Malta fejn iltaqa' ma' diversi studenti fil-Freshers Week. Ta' ngħidu ninvestu fl-Università ma nistgħux naħsbu biss li qed ninvestu fil-bini. Hemm żewġ affarijiet oħra li huma importanti ħafna. L-ewwel nett li l-apparat u l-affarijiet fiżiċi li jkunu saru matul is-snin li għaddew ma jitħallewx jintelqu. L-upkeep, il-maintenance tiswa ħafna flus u allura huwa importanti li darba nkunu investit flus state of the art equipment ikun hemm budget biżżejjed sabiex dak l-equipment jibqa' mantnut u mhux jintelaq. It-tieni u forsi l-iktar importanti l-investiment fl-istudenti direttament u fil-lecturers u fil-ħaddiema tal-Università. Il-Prim Ministru żar kull stand li bħalissa l-organizzazzjonijiet tal-Università armaw. Il-Prim Ministru l-opportunita jitkellem ma' bosta studenti li ġejjin minn organizzazzjonijiet differenti. Qal li bħalissa jinsab għaddej blaqad biex jara kif l-Università ta' Malta tista' tibbenefika minn fondi Ewropea 7 snin illi ġejjin. Jakkumpanja lil Prim Ministru kien hemm il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo. Dan qal li għalkemm l-Università ta' Malta hija mimlija sfidi, l-akbar sfida li qed inħabtu wiċċna magħha llum il-ġurnata hija li wara li ninvestu fl-istudenti li jkunu studjaw u gradwaw b'suċċess, naċċertaw illi jkollhom impjieg. Ir-rettur tal-Università Juanito Camilleri qal li kien sodisfatt li l-messaġġ tal-Università qed jasal. Dak li l-Università titpoġġa fuq qafas sostenibbli. Ir-rettur żied jgħid li l-Università għandha sens ta' responsabilità f'pajjiżna għax hija obbligata lejn il-pajjiż li qed jinvesti fiha. Sa dan it-tant mistoqsim il-ġurnalisti dwar dak li seħħ fil-Parlament it-tlieta filgħaxija meta l-Oppożizzjoni telqet il-barra mill-Parlament f'nofs seduta parlamentari, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li meta hu talab ir-ruling mill-Speaker tal-Parlament wara dikjarazzjonijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista kien qed juża għodda demokratika li hija waħda mir-regoli tal-Parlament. Il-Prim Ministru qal li minkejja li talab kemm il-darba biex jissostanzja jew jirtira dak li qal Simon Busuttil, il-kap tal-Oppożizzjoni qatt m'għamel dan.